Jumej qabel l-istrina l-President ta' Malta George Vella qal li jinsab sorpriż kif intrama l-kumpless sportiv bħall-Kirkop minkejja restrizzjonijiet tal-pandemija. Għal dan waqt li kienet iżur il-kumpless biex jara l-aħħar preparamenti għall-istrina. Din l-edizzjoni tal-istrina se tkun konformi l-pariri kollha tal-awtoritajiet tas-saħħa. Jiena sinċerament sorpriż li nara kumpless bħal dan sabiħ armat għax immaġinat ħajkun xi ħaġa kemm iktar ridotta, kemm iktar fuq skala eċken. Però minkejja li għajna attenti ħafna u segwejna kemm stajna il-miżuri kollha u r-rekomandazzjoni tal-Awtoritajiet tas-Saħħa, xorta għaw dal-ispazju kollu li qassam kif suppost u se jkollna moħħna misriħ li ħajkollok separazzjoni tal-istadji differenti fejn ikunu n-nies, fejn ikunu l-orkestra, fejn ikun min jieħu telefonati. Il-President Vella appella biex ikun hemm atmosfera sabiħa minkejja din is-sena diffiċli. Kun atmosfera sabiħa u li wieħed eħoss li palma minna festin ta' qabel ikollok il-kuxenza li tmisek tismejna ħajkolli nipprova nikkontribwixxi ħalli ntallaw somma li tkun denja għall-ispejs kollha li għandna ma tkun Chest Fund matul is-sena. Din is-sena bħal kull oħra il-poplu Malti mistenni juri l-ġenerożità tiegħu. Jiena bħalma tafu m'għamilt l-ebda previżjoni timkien, kull ma jiġi merħba bih, però nittama u nispera li l-poplu Malti bħal snin oħra joħroġ bis-saħħa u juri kemm kbira l-qalb tal-Maltin.